Il-perit Carmenu Vella riċiva l-ogħla unur li jistajat l-Istat Malti feluq il-45 sena ta' Malta Repubblika. Waqt iċ-ċeremonja li ssir kull sena fil-Palazz tal-President, il-perit Vella ingħata l-grad ta' kumpan fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu għall-ħidma tiegħu fl-iżvilupp politiku ta' Malta. Il-perit Vella serva fil-politika ta' Malta għal aktar minn 40 sena, fejn ġie elett għall-ewwel darba fl-1976 u baqa' jiġi elett fil-Parlament Malti għal 9 darbiet konsekuttivi. Fl-2014 ċeda s-siġġu parlamentari wara li ġie nominat biex iservi bħala Kummissarju Ewropew. F'din il-karika żviluppa r-ruol għall-Unjoni Ewropea fil-governanza tal-Oċean, imbotta l-ekonomija blu u ħadem għal titjib fis-sostenibilità tas-sajt. Fiċ-ċeremonja ta' din is-sena, 21 persuna oħra nataw unuri ta' ġieħi Repubblika għall-ħidma tagħhom f'setturi differenti f'pajjiżna. Il-professur Jovan Kurbalija, il-professur Raymond Manġon, Tony Zara u l-professur Joseph Buttigieġ ukoll nataw ħatriet fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Dan fil-waqt li 11 persuna nataw il-medalja għall-qadi tar-Repubblika. Dawn huma Anthony Bezzina, Father John Marie Kawki, Joe Grek, Lino Grek, Alfred Sisant, l-atleti ta' Special Olympics Malta, Loren Vella Zara, John Zammit, José Maria Ballester Fernandez Fontes, Roland Oreste Kassar u Natalie Luisa Maria Muxamp. Tlieta minn dawn tal-aħħar ingħataw l-unur fuq bażi onorarja u tnejn wara mewtom. Intant qabel iċ-ċeremonja tal-investitura, mijiet ta' Maltin irħew lejn il-belt biex segu l-parata mill-Forzi Armati ta' Malta fi Pjazza San Ġorġ. Parata li bdiet għall-ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu bil-kontinġenti tal-Forzi Armati ta' Malta akkumpanjati mill-banda immarċjaw minn misraħ il-Helsin għal tul Triq ir-Repubblika. Hemmhekk saret il-parata ċeremonjali li warajha jkun hemm xorta preparazzjoni u li attendew għalija l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta George Vella u l-Aġent Prim Ministru Chris Fearn. Fil-parata spikka s-salut mis-soldati, l-ispezzjoni tal-Gwardja tal-Onur mill-President fuq istedina tal-Brigadier Jeffrey Kurmi u d-daq tal-Innu Nazzjonali Malti. Madankollu b'differenza għaċ-ċeremonji ta' snin li għaddew, din is-sena ddominat is-sigurta stretta u n-numru kbir ta' uffiċjali tal-Pulizija mad-dawra kollha ta' Pjazza San Ġorġ u l-akwati fil-viċin. Dan hekk kif tul il-parata kollha u waqt id-daq tal-Innu Malti komplew il-protesti li għal dawn l-aħħar ġimgħat iddominaw il-Belt Valletta. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.